Il-minuta tibda issa, Claire Tonna, kantawtriċi. Claire, il-vjaġġ tiegħek fid-dinja tal-mużika, kif tista' tgħid illi beda? Ma kontx naf li hu vjaġġ mużikali naħseb, ġist kont nikteb l-affarijiet li għandi bżonn nfakkar li l-nifsi biex jitun il-kuraġġ, kemm fit-tfuliti, aktar qudiem fl-adolescenza tiegħi. U dawk l-affarijiet li kont nikteb spiċċajt inkantahom biex nipproġettom, nismagħhom. So naħseb il-vjaġġ bħala songwriter u kantanta fil-verità minn hemm beda. U din is-sena Claire inti ġejt mistiedna tipparteċipa f'Rock for Richmond. Xi jfisser għalik li se tkun parti minn dan il-kunċert? Dis-sena release ITP jismu Held li jitratta fuq temi ta' reżiljenza kif nistgħu nkampaw bil-loneliness li sa epidemija ġdida. Bażikament il-kitba ktibta waqt li kont għaddejja minn żmien very best is-sena l-oħra. Tmur ħafna aligned ma' Richmond Foundation u dal-materjal ġdid meta qaluli kienet ovvja li ħanejdilhom iva u vera kuntenta li ħanaqsam l-stage mal-Brikkunja l-ewwel darba Sean Borch u l-Bin Growers u ħajsir fi 23 ta' Awwissu.